Nselmilkom l-Eċċellenza tagħha il-President ta' Malta talbitna biex niskużaw għal-lejla minħabba li tinsab indisposta. Mill-bieraħ sal-lum ukoll inqalgħu numru ta' ċirkustanzi oħrajn u l-programm li għandkom kellna nagħmlu xi ftit emendi, però il-PowerPoint li se jkollna hawnhekk hija preċiża insomma kif se jseħħu l-affarijiet illejla. Mistednin distinti, kollegi fil-Kunsill tal-Akkademja tal-Malti, Sinjuri. Huwa l-pjaċir tiegħi li nilqakom magħna għal din iċ-ċerimonja sabiħa tal-lejla fejn se nagħtu ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Ippermettuli nirringrazzja wkoll l-Eċċellenza tagħha li żammet it-tradizzjoni sabiħa tal-Presidenza li sena wara sena ġieħ l-Akkademja isir fil-Palazz, post imdawwar bl-istorja u li fih seħħew ukoll numru ta' ġrajiet importanti nazzjonali. Illum huwa jum l-Akkademja tal-Malti, imma li hija sa ċertu punt ukoll illum huwa jum il-Maltin kollha. Għaliex l-ilsien tagħna, l-insien nazzjonali huwa element importanti u ewlieni fit-tiswir tal-passaport tal-identità tagħna. Il-Malti jiddeċiedi aħna minn aħna. Il-Malti għamilna dak li aħna Maltin. Maltin bl-erf u bin-nuqqasijiet tagħna. Il-Malti u omna u missierna. Il-Malti l-antenati tagħna. Imma l-Malti huwa wkoll il-preżent tagħna. Il-Malti huwa wkoll il-futur tagħna. Disgrazzjatament, il-Malti kellu jgħaddi wkoll minn turbulenzi sħaħ. Mhux dejjem kien mill-qoħ, mhux dejjem kien ma ta' ġewwa. Al-kontlarju, sab Maltin stess li mhux biss sawtuh u żebilħuh, imma saħanħrista ippreferew il-sien li mhux tagħhom. Il-Malti kellu sfida dik li jsalva bejn l-sien ta' Dante u l-sien ta' Shakespeare. Il-sien Dunkarm jgħidilna ta' li kienet taħkimna u l-sien ta' li kienet il-ġara tagħna mimlija kultura. Imma l-Malti der il-sien eri li lanqas alfabet ma kellu, imma li xorta kien jinkiteb b'tant entużjażmu u żelu. Imma il-Malti mhux biss twarrab u tawħ bis-sieq, xlewħ li hu inferjuri u tajjeb biss għal roqa żgħira ta' nies. Il-Malti kien tajjeb biss għall-litterati, għall-baxxi, għall-injoranti, għas-sefturi, għall-bħaħan tar-raħal qalu u għal dawk tal-kċina, inferjorità fl-aqwa tagħha. Imma grazzi għal ħaddiema ħawtila, il-Malti seta' jsib saqajh. U mbagħad kellu wkoll l-alfabet u grammatika kif jinkiteb.
U hawn l-Akkademja tat kontribut kbir li ċċelebrajnieh ftit tax-xhur ilu. Hekk inqataw l-inċertezzi. It-tarbija minn ċelloli tlaħmet u tat il-frott. Frott bnin u tajjeb. Imma frott li jaf jitħassar u jħassar. Ma rridx ninsittema pessimist, imma llum inħoss li xi ftit jew wisq erġajna lura għall-mentalità tal-kċina. Reġgħu telgħu il-ħitan, reġgħet rebħitna l-indifferenza, intlaqna mal-kurrent. Imma rrid nemmen li l-kċina hija wkoll post sabiħ fejn tiltaqa' l-familja, fejn targumenta, fejn issib soluzzjonijiet anki jekk ma taqbilx, fejn issib ħodon li dejjem lest għalik u dejjem lest li jilqek. U l-istess il-Malti għandu bżonn id-duwa biex ikompli jissaħħaħ. Ma nistgħux nikkunslaw biss bil-pass enormi li l-Malti jintuża meta jintuża fl-Unjoni Ewropea. Dik kienet rebħa kbira u hemmhekk ukoll hemm x'nindirizzaw. Il-Malti llum jeħtieġ ċekjatur. Il-Malti jeħtieġ preżenza teknoloġika fuq il-laptops tagħna fil-logħob tat-tfal u l-esperimenti virtwali li jinħadmu kuljum. Il-Malti neħtieġuh kullimkien, fl-iskejjel, inklużi child cares, fejn ir-responsabilità hija kbira u wisq nibża mhix tittieħed kif jixraq. L-Akkademja bla dubju m'għandha xejn kontra l-bilingwiżmu jew il-multikulturaliżmu. Il-Malti rriduh f'kull livell fis-servizz tal-gvernijiet tagħna, il-Malti m'għandux jibqa' vers jew tnejn f'manifest politiku. Il-Malti rriduh fl-isptarijiet, irriduh fid-djar tal-anzjani, irriduh fil-banek, irriduh fil-ħwienet, irriduh fil-restoranti, kullimkien. Il-Malti rriduh fuq ir-radju u t-televiżjoni u rridu l-kwalità għax mhux kull min jiftaħal u disgrazzjatament jaf juża il-lingwa. Dari il-lingwa u t-tħaddim tagħha kien priorità għal min rid jidħol fix-xandir. Il-Malti rriduh fil-knejjes tagħna jew f'postijiet oħra ta' kult u qima. Il-Malti jrid voti kbar finanzjarju ħalli jidħol fil-libreriji. Il-Malti iva għandu bżonn sussidji fuq il-karta biex ikollna aktar pubblikazzjonijiet Maltin. Il-Malti jrid ikollu vot finanzjarju għalih u nsaħħu dawk l-istrutturi preżenti u jiġu impjegati ħafna iktar ħaddiema li hemm bżonn biex dawn l-istrutturi jiffunzjonaw ta' bilħaq. Kollox ma kollox u fuq kollox irridu politika lingwistika għal Malti. Dan mhux kapriċċ, sinjuri. Għax il-Malti postu kullimkien u mhux għax privileġġat, imma għaliex il-Malti huwa tagħna, għax qabel xejn il-Malti huwa aħna, għax qabel xejn il-Malti wliedna. Il-Malti l-għada tagħna u ma nistgħux nużaw iktar il-barranin bħala skuża jew paraventu. Faċli taqa' fuq l-Ingliż, hija skuża li l-Ingliż kulħadd jafu u li nitalmuh mill-iskola, huwa skuża li l-Ingliż huwa ankrat fil-Kostituzzjoni u hawnhekk ippermettuli anke nfaħħar lil dawk il-barranin li qed jieħdu pass li jitalmu l-ilsien tagħna u nfaħħar lil min qed jgħallimhom. L-ilsien jeħtieġ il-bsaten biex isostnuh, imma ma jeħtieġ bsaten fir-roti. U llejla iltqajna biex niċċelebraw persuna li dan femitu u wetqitu mingħajr ma stenniet xejn lura. Dawk huma il-vera ħaddiema tal-Malti. Din is-sena ġieħ l-Akkademja tal-Malti senetowh lis-Sur Charles Colleiro wara li waslu in-nomini tagħkom u tal-membri u ġew diskussi minn bord magħmul mill-President tal-Akkademja, il-President qabli, il-Professur George Farrugia, li minn hawn nirringrazzjah għall-ħidma tiegħu u għall-ispirazzjoni tiegħu, u l-Kap tad-Dipartiment tal-Malti, il-Professur Adrian Grima. Is-soltu jkun hemm il-President tal-Kunsill tal-Malti wkoll imma dik il-ħabta ma kienx hemm President. Is-Sur Charles Colleiro huwa eżempju konkret ta' impenn biex l-ilsien u l-kultura jaslu u jisfidaw il-ħitan u l-indifferenza. Charles ħadem mill-kċina u wera setat l-ilsien Malti. Mhux se ngħid iktar dwar dan u dwar Charles għaliex illejla se nisimgħu bla dubju ħafna
dwar il-lista twila ta' meriti ta' Charles. Awguri Charles u grazzi. Malta bla dubju ta' xejn midjuna miegħek. Nirringrazzjakom. L-Annej poeta ieħor. Jekk il-poeta jikxef moħbet qalbu fil-kidba u l-vrus tal-isbaħ poeżija, miegħu isemma leħnu l-Annej tagħna għax bħalu l-lema jħoss tal-melodija. Qawwija r-rieda tal-Annej fil-beraħ bi kliem meqjus mill-qalb imqiegħed f'fommu. U jekk ma tallimx jikteb fit-tfulitu, xorta poeta twielet minn ġu fommu. Mal-kordi u l-prejjem minn suġin b'tant ħlewwa, b'ħeffa ta' jdejh imħarġa b'sena u ħila, tismaħħa mal-kitarri tad-daqqaqa l-anja ta' ġensna imżewġa mat-taqbila. Din biss Maltija, din hija għanijietna, tarafna minn kulħadd għax baqgħet magħna. Il-kant u d-daq tal-barranin f'pajjiżna jidħlu mistiedna għandna fid-djar tagħna. Sakemm minn ruħ l-Annej il-kliem le jinxef u leħnu jibqa' jwassal l-għana tiegħu. Jistana bħiltu l-sin din art welidna, imsaħħa b'demm il-Malti jiġri miegħu. Dan hu wirt ieħor, folklor bla mittiefes li smajna sa min-nieqa tat-trobbija. U għajb jekk tbarri lil minu ta' ġewwa, ħażin jekk ma tarfux ja Malti hija. Sal-artijiet fil-qrib jew imbedin jagħtina identità bħala Maltin. darba
Charles Colero twilet l-isla fit-18 ta' Jannar 1933. Minħabba l-gwerra għadda tfulitu fir-Rabat Għawdex fejn attenda l-iskola primarja. Għamel il-praċett u l-griżma bit-tagħlim li rċieva mill-ewwel mużew li fetaħ ir-Rabat. Fil-Bażilika ta' San George ingħaqad mal-kor ta' tfal abbatini li kienu jagħtu servizz fil-Knisja u f'parroċċi oħra fil-festi ta' Għawdex. Wara l-gwerra, il-familja rritornat Malta, l-ewwel il-Mellieħa u mbagħad marru jqogħdu l-belt għax missieru kien jaħdem bħala spiżjar fl-Isptar Ċentrali. Ta' 16-il sena daħal is-seminarju bi preparazzjoni għal vokazzjoni li ħass li kellu. Mis-seminarju ta' Malta mar is-seminarju ta' Għawdex billi fl-1949 kien għadu kemm fetaħ l-oratorju tas-Salesjani fir-Rabat. L-ewwel direttur tas-Salesjani f'Għawdex kien Dunal Wiċ Mizzi li ħeġġu biex ikompli l-istudji biex isir saċerdot Salesjan. Meta wasal fit-tmiem il-kors tas-seminarju, intbagħat ikompli l-istudji tiegħu fil-kulleġġ tal-Casa Madre tas-Salesjani f'Turin, imma minħabba ċirkustanzi u saħħtu kellu jirritorna Malta. Il-familja kienet toqgħod il-belt qrib il-kunvent tal-Agostinjani u ħajruh jisalva l-vokazzjoni tiegħu billi jkompli n-novizzjat tiegħu magħhom iżda minħabba raġunijiet ta' saħħa ma setax ikompli. Fl-1951 il-familja tiegħu emigrat lejn l-Ingilterra, iżda l-imħabba tiegħu għal pajjiżu ġabitu lura lejn Malta. Għalhekk kompla l-istudji tiegħu privatament li wasluh għal General Certificate of Education. Fl-1959 huwa laħaq għalliem fl-iskejjel primarji tal-Gvern. Kien żmien meta fetħu l-applikazzjonijiet tal scriptwriter mad-Dipartiment tal-Informazzjoni. Minn żożitu kien diġà beda jikteb littri fil-gazzetti favur l-ilsien Malti, il-kultura u l-identità Maltija. Mhux l-ewwel darba li xi jittra tiegħu għanqlet sensiela ta' korrispondenzi fil-gazzetti. Fl-1953 huwa kiteb ittra fit-Times of Malta fejn wara d-dispjaċir tiegħu li ġimagħtejn qabel il-bnadar tan-Navy u tan-NATO damu 4 ijiem sħaħ mezzasta wara l-mewt Tom ir-George VI, ir-Reġina Mary of Teck. Fil-waqt li fil-ġimgħa l-kbira ħallew il-bnadar full mast. Il-ħsieb ta' Charles ma kienx l-importanza tal-bnadar fihom infushom iżda n-nuqqas ta' rispett u konsiderazzjoni għall-kultura u l-identità Maltija. Bosta ittri segwew fil-gazzetta tant li l-editur tat-Times of Malta, Thomas Hadley, bata l Charles Colero biex jindaga jekk xi ħadd kienx qabdu u nqeda bih biex jikteb dik litra. Sadattant, twaqqaf il-Malta Government Tourist Board biex il-Gżejjer Maltin isiru attrazzjoni turistika. Il-korrispondenzi u ħidmiet oħra ta' Charles Colero b'risq l-ilsien Malti u l-identità Maltija fil-gazzetti ewlenin waslu lill-awtoritajiet tat-turiżmu Malti biex fl-1964 jistednuh jagħti semu bħala Information Officer fil-Bord tat-Turiżmu li kien għadu kemm twaqqaf. Kellu fi ħsiebu l-pubbliċità u l-promozzjoni ta' Malta fil-pajjiżi qrib, iżda l-aktar fl-Ingilterra. Id-dmir tiegħu kien li jingħaqad mad-diriġenti tal-bord li jżuru dawn il-pajjiżi biex jirriklamaw il-Gżejjer tagħna waqt serati ta' promozzjoni għal pajjiżna. Charles kien jipprovdi intervalli biex il-mistednin jaraw u jisimgħu aspetti tradizzjonali u folkloristiċi tal-Gżejjer Maltin, fosthom il-grupp ta' żfin u koreografija Viva Malta u l-grupp Greenfields. F'okkażjoni oħra stiednu lil wieħed mill-għannejja ewlenin, Mikiela Bela l-Bambinu, li flimkien mal-kitarristi dewwa il-kelma Maltija, bit-traduzzjoni li kien jagħmel Charles wara l-interventi. F'okkażjoni oħra eqreb lejna, fejn tlaqqu diversi esponenti tal-folklor mill-pajjiżi tal-Mediterran, Charles ħamiju f'Pariġi grupp ta' kitarristi u għannejja magħrufa, fosthom lil Franz Baldacchino l-Budaj. Il-programm u s-sem ta' Malta tant oġob lill-uffiċjali Franċiżi li żammew id-delegazzjoni Maltija lejl ieħor f'Pariġi spejjeż tal-Gvern Franċiż biex ikunu jistgħu jirrekordjaw u joħorġu l-ewwel diska kompatta ta' għana bil-Malti.
Fl-1982 kellu l-okkażjoni li qatta sentejn fl-Awstralja fejn kien impjegat mal-Maltese Herald bħala assistent editur u beda l-paġna letterarja bil-Malti fil-Gazzetta. Kien ukoll impjegat mal-istazzjon etniku SBS fejn kien ixxandar programm dwar tradizzjonijiet, festi u għana Malti għal Maltin ta' New South Wales. Qabel ma beda jallem fl-iskejjel tal-gvern, Charles Colero għamel żmien jallem il-Malti fl-iskola sekondarja tal-Kulleġġ Stella Maris. Il-Malti minn dejjem kien għal-qalbu. Ta' 14 sena kien diġà jieħu sehem fil-programm letterarju tar-Rediffusion li kien itella l-moviment tal-Malti u li kien immexxi minn Kelinu Vella Haber. Kien ukoll attiv fl-Aqda Kittiba Żgħażagħ immexxija minn Peter Caruana kif ukoll fl-Aqda Letterarja Maltija li dak iż-żmien kienet titmexxa minn John C. Frigieri. Matul is-snin huwa ta' semu f'dawn l-aqdiet kemm f'kumitati kif ukoll fi programmi oħra tar-Rediffusion. Ir-Rediffusion jippreżenta li ġnejna Maltija, xandiera ta' proża u poeżija waslilkom mill-Aqda Letterarja Maltija. Fix-xandiera tal-lejla għandna pjaċir nlaqgħukom ma' xogħlijiet letterarji ta' wieħed mill-membri ħabrika tagħna. Int taf min jiena jien, iżda l-wiċċi int ma tafux. Jien nafek u l-wiċċek ukoll. Int bħali, imxejt fit-triq u l-kelma giddiba smajta tiġri wrajk, dan tafu u iżjed ukoll. Iżda ma tafx li darba l-għajnejn u l-qalb li salbu lilek miegħi xlewna ħatmin fuq art tal-Alla. Il-għala għejdu li inti jiena ma nafux. Dak kien il-leħen tal-poeta żagħżugħ Oliver Frigieri illi fissinna ħsibiet tiegħu fil-poeżija sigri tiegħu. Minn dejjem kien ħsieb ta' l-għaqda tagħna li waqt li tagħmel il-kuraġġ li kittiba ġodda tfroddilhom ġieħ għas-sem li qegħdin jagħtu lill-letteratura tagħna. Dan id-dem ġdid jagħtina x'nifhmu li l-kitba bil-Malti għad tissaħħaħ aktar u taqbad għeruq qawwija f'kull qasam tas-soċjetà. Kif għamilna fil-modi, illum ukoll stedinna lil wieħed minn dawn il-kittieba membru tagħna kif għaddi kemm għad biex jingħaqad magħna fil-programm illi ħejjejnielu. Oliver Frigieri twiet il-Furjana ftit inqas minn 20 sena ilu u tgħallem fl-iskola primarja tal-istess Subborg u wara fis-seminarju Minuri. Fl-1964, wara li ħadd ċertifikat ġenerali tal-edukazzjoni u ieħor tal-matrikola, komplet tal-talent tiegħu fis-seminarju fejn għadu sal-lum. Kittiba bħal Carmenu Vassallo kienu ħajruh jidħol fl-Aqda tal-Kittiba tal-Malti fi żmien meta l-Professur Giuseppe Gallia kien il-President. Kien hemm min tħasseb li Charles kien għadu ta' età żgħira iżda waqt laqgħa ġenerali, votazzjoni kważi unanima, mhux biss daħluh membru fl-Aqda iżda fl-istess laqgħa ġenerali ħattruh bħala membru tal-Kumitat sabiex ikun hemm dem żagħżugħ. Ma' żmien huwa ngħata karigi ta' segretarju kif ukoll ta' uffiċjal tar-relazzjonijiet pubbliċi. Xi żgħażagħ dirilhom li kellha titwaqqaf għaqda li tixpruna moviment li jħaddan u jxerred il-sin pajjiżna aktar fil-beraħ b'serati u laqat letterarji u patriottiċi imżewqa b'mużika Maltija biex tixbet lin-nies. Fl-ewwel laqgħa tal-moviment Awmin Letterarju li kienet saret f'Ħażebbuġ, Charles inħatar l-ewwel President. Kienu jsiru attivitajiet fejn jkunu mistiedna beat groups u banet kontemporanji li ħarġu kanzunetti popolari bħal Viva Malta. Hekk bdiet sensiela tal-laqgħat mal-poplu fosthom fil-katakombi ta' San Pawl, fuq l-Għolja tas-Salib u fil-Palazz tal-Gran Mastru fl-Imdina. Fil-kampanja Il-Sin Malti li kien organizza l-moviment Awmin Letterarju, minn barra bosta laqgħat fil-beraħ għall-poplu, kien organizza petizzjoni li kienu ffirmawha bosta Maltin li kienu jgħożżu lil-Sin Malti. Il-moviment Awmin Letterarju ħareġ kartelluni bajtiet bħal lil-Sin Malti tagħna l-koll
li kienu indirizzati wkoll lejn ċertu skejjel li ma kinux jgħalmu l-Malti. Lejl minnhom, waqt li Charles Colleiro u l-poeta Mario Zoppardi kienu qed iwaħħlu l-kartelluni mal-ħitan tal-loġoġ tal-Furjana, ġie fuqhom spettur tal-Pulizija li ordna l-arrest ta' Charles. Charles Colleiro beda wkoll l-ewwel sensiela Il-Malti bit-telefon fuq l-Istazzjon Nazzjonali Radio Malta ma' Dr. George Mifsud Kirkop u mbagħad kompla b'sensiela oħra fuq RTK bl-isem Kellimni bil-Malti li kellu bħala mistieden ewlieni il-professur Manuel Mifsud. Isemmu l-semmija kollha dak li jsegwu din is-sensiela kwadretti u kif wieħed jaf jisegwi is-sensiela dejjem poġġu fi kwadru jew kwadrett il-ħajja Maltija kif bil-farat kollha li joħorġu minna l-identità tagħna bħala poplu, naturalment il-folklor. Llum ħammissu l-iktar suġġett li huwa l-qalbi, però ma jfissirx li hu biss. Illa li aħna bħala Maltin għandna il-grazzja biex ngħidu hekk li għandna l-irsin nazzjonali tagħna, l-irsin Malti. U l-irsin Malti jagħmel parti minn il-sensiela. Għaliex kif għadna dejjem nieħdu dejjem aspetti li jmissu lilna l-Maltin bħala poplu. Meta kien għadu s-seminarju, kien diġà jħossu miġbuta għall-poeżija. Il-poeta Carmenu Vassallo kompla nkoraġġih għall-kidba fil-waqt li l-professur Patri Anastasio Kuxkiri kien jara l-ewwel kidbiet u kien jgħinu jifhem xi tfisser il-kidba tal-poeżija. Carmenu Vassallo kien jgħinu wkoll biex jimmatura fil-kitba tal-poeżija u saħansitra rregalalu l-ktieb Il-Metrika Maltija. Charles Colleiro ħareġ żewġ kotba ta' poeżiji bl-isem ta' Mirja ta' Qalbi u Janus Miljard. Bosta poeżiji oħra deru fatt ta' antoloġiji u ġurnali. Kiteb ukoll kanzunetti marbuta ma' tradizzjonijiet Maltin fosthom Ġejja d-Dajsa u Tgħidx le Katrina li jinsabu f'żewġ long-playing albums tal-Greenfields. Colleiro għandu għal-qalbu wkoll il-qasam teatrali. Huwa ta' semu f'bosta drammi fit-Teatru Manuel fosthom bil-parti ta' David fil-Kerrejja ta' Giuseppe Kuti u drammi oħra fuq it-televiżjoni fosthom Ħitan ta' Francis Ebejer. Kienu ukoll wieħed mill-atturi fil-film Gaġġa imsejjes fuq ir-rumanz ta' Franz Sammut Il-Gaġġa. Huwa dejjem ippromuova l-ilsien Malti u dak li għamilna tas-sew Maltin. Kien pjunier b'sensiliet u programmi dwar tradizzjonijiet u folklor ta' pajjiżna fuq ir-radju u t-televiżjoni fosthom Wirtartna, Taħt Sema Malti, Delli l-Ħasira u mill-Pjazza Sazzuntier. Huwa pproduċa u ppreżenta wkoll l-ewwel sensiliet kemm ta' għana kif ukoll ta' festi fuq it-televiżjoni bħal Il-Lejla Nannu u Wiċċek Wiċċ l-Anġli tas-Sema u anke Forċina. Bdejna l-Festa Maltija wkoll. Il-Festa Maltija bdejtu jien fuq television fi żmien kienet tippreżenta miegħi Matilda Valzan. U konna mmorru il-ġurnata qabel il-filmi għal-Knisja, mbagħad nagħtu intervisti, mbagħad wara naturalment għadda żmien u programmi oħra fuq il-festi saru wkoll. Atmosfera tipika tal-Festa Maltija llum ħażabbar lejlet il-festa fejn għandna l-niepel idoqqu u ż-żewġ banet ta' ħażabbar għaddejjin idoqqu il-marġi perriħa tagħhom. Imma darba minnhom meta kont nagħmel programmi fuq il-festa. Il-festa titlaq l-ingredienti kollha li għamlu l-Festa Maltija u minn barra t-tiġin u l-Knisja u l-sparar u l-marxijiet hemm il-lob tan-nar. U jiena rrid immur f'Ras il-Għajn. U morna niftakar għażilt post ħallija il-kabla tan-nar, tajt il-permess ċertu Mr. Portelli li kien inkarregat, għatlu peżempju tal-ġurnata ġejjin biex nifilmjaw ġewwa li innallat li ħad nippreparaw xogħol li kullestu taraw kif nagħmlu l-istoċċijiet u l-porvli kif inħaltu eċċetera. Meta morna, meta ġibt il-kamera miegħi tas-sound insomma, u għattilhom sejrin ħallija, għallu l-mela li ħasbu li ħan nifilmjaw minn barra u ħanitlu ġewwa biex naraw kif jinħadem in-nar. Għamet fernezija si għamad nixitlu, għax ma kienux inxurjati. Imma kellu jiġi Mr. Portelli għajdilhom aħna ma sarmu xejn, aħna kieku ikun hemm xi ħaġa immorru aħna
ħażin mhux intom ukoll. U provajt persuadejthom u tħalla. Dak iż-żmien ma kienx hawn mobiles u hekk u computers. Allura kont tisma' fis-sittinijiet ta' fis-sebgħinijiet. Kont tieħu l-kelma ħajja sabiħa jew kera mingħand in-nies. Kultant xi ħadd ixempillek ukoll id-dar. Imma kienu jieħdu pjaċir, u ma li kelli ħażin kien illi meta kont immur f'raħal għal-festa, ikun hemm xi ħadd mir-raħal ieħor, jgħidu isma' l-festa tagħna mhux se tagħmilha. Dik waħda. Imma kont nieħu pjaċir nisma' l-kelma tagħhom għaliex kienu japprezzaw. Daħħalna propju dak li ma kienux isir qabel il-marit u dak li ma l-anzjani kienu jaraw il-festa għaddejja ħajja. L-iktar li ħadd pjaċir ukoll nippreżenta l-għana Malti li kien għadu ma tfaċċax fuq it-televiżjoni. U l-kelma għana kienet forsi kelma żejda, ċerti nies li jibgħatu bil-klassijiet tan-nofsa ta' qudiem kienu jaraw l-għana bħala xi ħaġa baxxa. Biex imbella, biex ngħidlek, l-għana Malti kemm hu sabiħ. Ma konx inxib l-għannija fl-istudju ġin, imma konna morru barra. Jekk ħanandu suġġett fuq il-ħut, per eżempju, morru it-iżurniet. Ħanna dak ix-xeni kollha li dak li jkun. Jieħu pjaċir jara li ma kienx jara qabel. U dak iż-żmien ma konna l-għana, ma kelli nies kelli għannejja kbar, tarifi bħal Franz Baldacchino l-Budaj, forsi semmihom kollha l-Bambino, daw kollha nies li daħlu hemmhekk u tajnihom risposta li l-għana huwa tagħna u m'għandna kkoltivawha. Fl-2015, Charles Colero nata il-ġieħ għal-qadi tar-Repubblika b'apprezzament għal-ħidma li wettaq bris lil-Sin Malti u Art Twelidu. Fuq kollox, huwa dejjem ħadem biex jippromuovi u jqanqal imħabba u wozza għall-Sin Malti, għal-pajjiżna u dak kollu li għamilna u lied din Malta tagħna. L-Istat ħass li għandu jagħtini l-medalja għal-qadi tar-Repubblika. Għalli xfija. Id-dicitura, il-tekst taħħa kien imħabba il-promozzjoni li għamilt permess ta' Xandik fej jidħol il-folklor u l-Sin Malti. Għalli ħad pjaċita. Nidaja għadna nostra sallum jam teħu pjaċi bija. Għax tinduna l-Istat irrikonoxxa dak li i-provajna nagħmlu. President tal-Akkademja, membri tal-Kunsill tal-Akkademja, Sinjuri. Illum nagħtu ġieħ lil għalliem, poeta, xandar u fuq kollox riċerkatur profond li għal 20 ta' snin ħares lejn il-kultura Maltija u lejn l-espressjoni popolari mhux bħala kurżità etnografika biss, imma bħala nifs ħaj ta' għarfien kollettiv li jammar fl-ilsien, fid-drawwiet u fil-memorja tal-Maltin, is-Sur Charles Colero. Huwa ta' unur kbir għalija li nitkellem dwar il-ħajja u l-ħidma tiegħu, li permezz ta' dedikazzjoni rigoruża, serjetà xjentifika u viżjoni kulturali profonda, ħadem bla għeda biex il-folklor Malti ma jidirx bħala monument tal-passat, imma bħala wirt ħaj ta' erf u esperjenza. Erf li ma jinkisibx mill-ktieb,
imma midrawwiet mill-kelma mitkelma u mill-ħajja ta' kuljum tan-nies. Erf li hu jikber u jinbidel xorta waħda jibqa' jirrifletti l-karatteristiċi u r-ruħ tal-Maltin, anzi jagħmel dan bi profondità miżjuda. Wieħed mill-aktar kontributi sostanzjali ta' Koleiro jibqa' x-xogħol tiegħu fuq l-għana Malti, forma artistika li hu dejjem ra bħala espressjoni awtentika tal-kelma, tal-ħsieb u tal-ispirtu popolari Malti. Permezz ta' diversi programmi li fihom inkluda l-għana u l-inizjattivi tiegħu bħal Żejt iż-Żejtun mhux biss sollew il-volur tal-arti popolari, imma tawa spazju ta' rispett u prestiġju fil-mezzi tal-komunikazzjoni. Koleiro nissel imħabba ġdida f'dawk li forsi qatt ma kienu japprezzaw dan il-ġeneru kulturali. L-anewlieni ta' Koleiro baqa' dejjem li jidħol fil-qalba performattiva tal-għana u li jifhmu mill-perspettiva tal-għannej innifsu aktar milli minn dik ta' osservatur estern. Għalih l-għana ma setax jiġi analizzat biss bħala test letterarju jew struttura lingwistika, iżda kellu jiġġarra bħala esperjenza ħajja u komunikattiva, imnisla minn interazzjoni awtentika bejn il-bniedem u l-ambjent tiegħu. Biex jilħaq din il-fema, Koleiro ħoloq ambjenti li jispiraw u jqanqlu l-ħila kreattiva tal-għannejja. Meta s-suġġett kien il-kampanja, kien jażel postijiet bħal Buskett, jekk il-baħar kien jażel ambjenti bħal Wit iż-Żurrieq, sabiex il-kelma tgħix fl-istess spazju naturali li minnu tkun twildet. Għalih, il-post mhuwiex dekor, imma element attiv tal-proċess kreattiv, il-qafas li fih id-daq tal-kitarri, il-lingwa u l-ħsieb jiltaqgħu. Koleiro u riċerkatur attent u kreattiv li dejjem żifen skont id-daqqa tal-għannejja, daħal fil-mumenti tal-improvvizzazzjoni, il-qalba operattiva tal-esperjenza folkloristika. Kif jistqar Koleiro stess f'intervista li għamiltlu f'Ottubru li għadda, għannej taħżdu trid mhux tippreparah. Din l-istqarrija tixħed dawl fuq il-metodoloġija kollha tiegħu. Għalih il-folklor ma jistax jiġi osservat minn barra biss, għandu jiġi mejjun, esperjenzat u miżmum ħaj fil-kuntest soċjali u emozjonali li jnissel l-espressjoni popolari. F'dan is-sens, Koleiro mhuwiex biss xut tal-kultura, iżda parteċipant attiv fid-dinamika tagħha. Jemmen li l-kultura ma tistax tiġi eżaminata biss bħalli kieku kienet oġġett lest tal-istudju, iżda trid tiġi mgħixha, mislufa u maqsuma ma' min ħaddana fil-ħajja ta' kuljum. Kif josserva l-folklorist Amerikan Alan Dundes, il-folklor huwa mera tal-kultura, jirrifletti dak li n-nies jaħsbu, iħossu u japprezzaw. Għal Koleiro din il-mera tal-kultura mhijiex rifless statiku jew passiv, iżda mera ħajja li tirrifletti kull drawwa f'kull ġest u f'kull kelma tal-poplu. Fil-fema tiegħu, il-folklor mhuwiex biss fdal tal-passat, iżda erf ħaj, proċess kontinwu li jkompli jissawwar fil-preżent u jfittex tifsira ġdida f'kull perjodu. Għalhekk il-ħidma tiegħu ma kinitx immirata lejn il-ġbir jew l-arkivjar biss, iżda lejn il-qsim u l-komunikazzjoni bl-iskop li jberraħ il-kultura Maltija, iħallija tinstema' lilin minn xtutna, sabiex kulturi oħra jaraw li Malta mhijiex biss art tax-xemx u l-baħar. Il-folklor għalih huwa xhieda ħajja tal-identità Maltija, rifless li jirrakkonta lil poplu permezz tal-esperjenzi tiegħu stess. L-improvvizzazzjoni fil-prattika folkloristika ta' Koleiro hija kemm prinċipju ta' ħsieb kif ukoll metodu ta' riċerka. Mezz li permezz tiegħu il-kultura tiġi osservata fil-mument ta' twelid tagħha, mhux fil-mument ta' reġistrazzjoni. F'dan l-ispirtu, meta hu mexxa l-jieli tagħna spirtu pront, saħansitra ġiel inqeda braddina bis-suġġetti li tiddawwar biex tieqaf fuq tema differenti kull darba,
bħala strument ta' stimulazzjoni kreattiva għall-għannejja. F'dawk il-momenti l-għannejja ma kinux jippreparaw minn qabel, kienu jħallu l-ispirazzjoni tiġi b'mod naturali, mill-konfront immedjat bejn il-ħsieb u l-kelma, bejn il-preżenza u l-esperjenza. B'dan il-mod għaqqat ir-rigorzità tar-riċerka xjentifika mal-ħajja tal-folklor u tal ir-riċerka dimensjoni umana, dinamika u spontanja. Għalih il-folklor u spazju ta' ħajja, espressjoni li tgħix f'kull kelma li tinstema' u tgħaddi minn ġenerazzjoni għal oħra. Ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-kontribut sostanzjali tiegħu għall-istudju u t-tixrid tal-Festi Maltin. Mhux biss permezz tal-ktib tiegħu il-festi tagħna li jibqa' xogħol imprezzabbli ta' dokumentazzjoni u interpretazzjoni kulturali, iżda wkoll permezz tal-programmi li ddedika għal dan il-qasam. Fajneh il-festa mhijiex spettaklu jew riti repetittivi, iżda manifestazzjoni kollettiva tal-identità u tal-memorja komunitarja. Għalhekk ma fittix li jimla l-programmi tiegħu b'intervisti formali jew b'diskors akademiku, iżda bil-kultura awtentika tal-festi kif iseħħu fil-verità tagħhom. It-tiżjien, il-banda li tgħaddi fit-triq, il-purċissjoni, id-djar, in-nies. Colleiro huwa riċerkatur li jħoss, jara u jisma', jgħix qabel ma janalizza. Daħal fid-djar in-nies mhux bħala mistieden formali, iżda bħala wieħed minn fosthom biex jiġbor tradizzjonijiet, stejjer u esperjenzi direttament minn fomm il-komunità. Din il-prattika tixet il-filosofija etnografika tiegħu li l-arfin veru ma jitwilitx mill-bot, iżda mill-kuntatt uman u mill-fiduċja li tinbena bejn min jirriċerka u min jagħti xhieda ħajja. Fi kliem Colleiro stess, fl-istess intervista li għamiltlu, jekk taħsel tidħol f'kull karattru, in-nies ituk qalbhom. Din il-frażi ma tistax titqis bħala osservazzjoni biss, hija dikjarazzjoni metodoloġika li tixħed dawl fuq il-mod kif Colleiro rresaq lejn il-kultura Maltija. Għalih l-arfin veru jitwielet mill-umiltà, mill-kapaċità li wieħed jitneżza mill-formalitajiet żejda u jagħti lok għall-awtentiċità tal-bniedem u tal-kultura li jġor miegħu. Colleiro dejjem wera li r-riċerkatur ma jistax jibqa' spettatur distakkat. Irid jidħol fil-karattru tal-persuna li jkun qed jiltaqa' magħha, jifhem il-lingwa tagħha, il-ħajja tagħha u r-ritmu li jifforma l-esperjenza tagħha. Hekk biss jista' jersaq lejn il-verità kulturali li jiddokumenta, verità li tgħix fil-mument, mhux wara l-iskrivanija. Għalhekk il-konverzazzjonijiet tiegħu mal-għannejja u mal-informanti tiegħu kienu dejjem ħajjin u spontanjament awtentiċi, għax ma kienux f'ambjenti formali, iżda fil-qalba tal-ħajja li tkun qed tiġi rrakkontata, fost id-drawwiet, il-ħsejjes u l-ispazji li minnhom tixref il-kultura stess. F'dan is-sens, il-ħidma ta' Colleiro mhijiex biss ġabra ta' materjal folkloristiku, iżda atti ta' komunikazzjoni bejn il-ħajja u l-istudju, bejn il-kelma u l-esperjenza. Meta nħarsu lejn ix-xogħlijiet u l-kisbiet tiegħu fost oħrajn fl-edukazzjoni, fit-turiżmu, fix-xandir, fil-moviment letterarju, fl-Akkademja tal-Malti, fil-pubblikazzjonijiet, il-midalja mistħoqqa ta' ġieħ ir-Repubblika. Ma nistgħux nirriduċuhom għal-lista ta' fatti. Dawn huma kapitli ta' storja kulturali li fihom riċerkatur wieħed wera kif il-Malti u l-kultura popolari jistgħu jintużaw biex jinbena pont bejn ir-riċerka u l-ħajja, bejn l-erf tal-kotba u l-erf ta' triq. Il-kontribut ta' Colleiro jibqa' imprezzabbli u ta' valur fundamentali għall-wirt kulturali tagħna. Il-ħidma tiegħu tfakkarna f'verità li spiss tintesa' li l-professjonalità u l-umanità mhumiex forzi opposti, iżda pilastri komplementari li meta jingħaqdu jagħtu awtorità morali lir-riċerka u kredibilità lill-għarfien. Dan il-bilanċ fin bejn ir-rigorożità xjentifika
u l-kapaċità li jsir parti mill-komunità riċerkata, mill-għannejja, mill-informanti u minn kull min iħaddan il-kelma popolari, għamlu lil Koleiro u stess mera tal-kultura tagħna. Permezz tiegħu il-kultura Maltija tberħet lil mill-konfini nazzjonali tagħha, kisbet vuċi, rikonoxximent u rispett fil-kuntest internazzjonali u ġiet ippreżentata bħala espressjoni ta' ħsieb u rikkezza kulturali. Koleiro ma rrappreżentax biss lil Maltin, fetaħ tieqa fuq il-poplu tagħna u wera li Malta hija art ta' patrimonju kulturali, ta' memorja li tgħix u ta' kelma li tibni identità. Fl-aħħar nett, bħala komunità akkademika u kulturali, nibqgħu nagħtu ġieħ lil min bħal Charles Koleiro għażel li jisma' qabel ma jitkellem, li jgħix qabel ma jitkellem u li jħalli l-vuċi tan-nies tinstema' fil-paġna u fuq il-mezzi tax-xandir b'dinjità. Jalla l-eżempju tiegħu ikompli jispirana biex inżommu miftuħa triq doppja bejn l-istudju u l-ħajja, bejn is-sena tat-tarif u drawwiet, il-kelma tan-nies. Jalla l-ħeġġa, ir-reqqa u s-sens ta' rispett lejn il-kultura Maltija li dejjem ħadem għaliha Charles Koleiro jibqgħu jitnislu fil-qalb tar-riċerkaturi tal-lum u ta' għada, sabiex il-kultura Maltija tibqa' tgħix mhux biss fil-kotba, imma fil-vuċi, fil-ħsieb u fil-ħajja tan-nies. Grazzi Sur Charles Koleiro għall-ħidma kollha tiegħek u għall-wirt ħaj li ħallejtilna. Grazzi lilkom preżenti. Jekk id-dinja kif jgħidulna
Odwa tal-Għid. Hawnhekk fejn il-maqdes idellel xbijietu fil-wesa tal-misraħ imoddi b'kull ġrajja, dal-għodu n-nies ġejja fuq fomma tbissima tal-Għid, b'dir-rebbija infawra bil-ħajja. U l-ferħ ta' dil-għodwa jinxteret mal-folla li ħarġet minn djara biex twassal disliema maħutna ta' barra li bħalna jħobbuha. Jozzuha dil-barka ta' paċi dejjema. F'dal-Għid tal-qalbin il rebaħ il-qabar fil-ors ta' dil-festa ta' il-ħna u l-wien hemm jiddidaw l-isbaħ tal-għodwa Maltija li deħel fil-ħwienet, fid-djar, kullimkien. Fil-briju taż-żgħażagħ bil-marċ u t-tiżjin hemm xi sbaħ mill-festi li jagħmlu l-Maltin. President, Akademija tal-Malti, membri tal-Komitat, ħbib tiegħi, kollegi, kittieba, poeti, u daw kollha li jagħmel Malta Maltija. Dawnet inħossni emozjonat, talajtuni molla s-sema, qed nipprova nżomm saqajja mal-art. Tħaltu f'ħafna karatti li forse ma kienux magħrufa minnkom. Jiena ħadd pjaċir nerġa' nirrivedi l-ħajja tiegħi, x'insejt ħafna x'għamiltu m'għamilx. Għaddejt minn ħafna fażijiet, mort ħafna postijiet, imma sieqi reġa' ġiet Malta. Ma stajx ninfilet minn Malta anke meta kelli opportunitajiet kbar meta kont l-Awstralja u l-Ingilterra. Jien kont fil-fatt ħabib ma' xi ħadd tal-films irid jagħmilni tellan il fuq għatlu pajjiżi Malta. Inħoss li dak kollu li ntqal illejla kixif li ħafna mill-karattru tiegħi. Ma jfissirx li imperfett għandi difetti tiegħi wkoll. Però dak li huwa perfett, dak li huwa tajjeb. Jiena nixtieq ninqedda bil-okkażjoni. Donet ringrazzja l-ġenituri tiegħi, nitellawni u rabbowni Malti kif għandu nkun. Inħobb il-Malta tagħna, nħobb dak li hu sabiħ. Illum il-ġurnata l-ġenituri tiegħi ma jdomx magħna, għad għandi uħti per ma sax tkun hawnhekk u għandi ħuti wkoll l-Ingilterra. Però il-bambin ipprovdili l-nepotijiet tiegħi, pronepotijiet li qed ikunu miegħi ħin kollu u tuni l-gwida li xaqċin. Kieku ma kienu xuma, kieku jiena forsi kont insib ruħi żarmat. Grazzi Marcel, grazzi Teresa, grazzi d-deputijiet l-oħra li qegħdin hawnhekk li jieħdu ssibi. Ma nixtieqx intawwal, nixtieq ningrazzja lilkom li apprezzajtu wkoll ix-xi ħaġa li għamilt, kontributi fuq kollox. Kull wieħed, kull Malti, kull Maltija għandu jħoss dak il-fervur, dik il-ħeġġa illi din Malta tagħna inkomplu nħarsuha mid-deni biex ngħidu hekk ta' xi wħud li jħossu ruħhom mhuwiex Maltin. Dispjaċini ngħid. Il-Malti grazzi għall-Akkademja, grazzi għall-laqdiet l-oħra li jaħdmu mal-Malti, fosthom ma nistax ninsa moviment Awmel Letterarju li provajna nqajmu tassew lill-Malta tagħna. U grazzi lilkom li tajtuna l-appoġġ u fimtu wkoll illi dak kollu li għamiltien ma għamiltux waħdi. Għamiltu magħkom, sibt il-korrespondenza, sibt il-kuntatti magħkom u l-poplu tagħna għandna nibqgħu insuh bħala ġens illi ta' karatteristika li d-daqxen ta' gżira li aħna nsejħula Malta. Grazzi ħafna. Eżis membri tal-Akkademja tal-Malti, mistednin distinti. Ninsab kuntenta nilqakom fil-Palazz ta' San Anton għal din is-serata speċjali li fiha l-Akkademja tal-Malti qed tonora persuna li ddedikat ħajjitha għal ġid tal-lingwa tagħna. Hekk kif l-Akkademja tal-Malti din is-sena qed tfakkar il-105 sena mit-twaqqif tagħha, nixtieq nifraħ lil Dr. Sergio Grech, il-President il-ġdid tal-Akkademja tal-Malti, u nirringrazzja lis Sur Joe Borg tal-ħidma tiegħu fl-istess akkademja tul l-aħħar 4 snin. Il-missjoni ewlenija tal-Akkademja
dejjem kienet li s-saħħaħ u tħares l-użu korrett tal-Malti. Il-ħidma tal-Akkademja, speċjalment fi żminijiet li ma kenux joħolmu l-preżenza tat-teknoloġija, kienet tiġi komunikata lin-nies permezz tal-pubblikazzjoni annwali il-Malti, li din is-sena jagħlaq propju mit-sena mill-ewwel edizzjoni tiegħu. Sa mill-bidu l-Akkademja kienet strumentali fit-tisħiħ tar-riċerka u dialogu dwar il-lingwa tagħna, f'epoka meta l-Malti kien meqjus bħala inferjuri meta mqabbel ma' lingwi oħra. L-insegwiment li l-Malti jsir lingwa uffiċjali għall-edukazzjoni, għall-amministrazzjoni u għall-letteratura kienet sfida kbira li iżda għalija l-Akkademja żviluppat ortografija uniformi, ippubblikat linji gwida tal-grammatika, ħadmet biex il-lingwa tinżamm ħajja fil-letteratura u aktar reċenti fil-medja. Illum, il-medja soċjali u t-teknoloġija moderna qed iġibu sfidi ġodda għal korrettezza u l-istabilità tal-lingwa. Għalhekk l-Akkademja qed taħdem biex tippromovi l-użu tajjeb tal-Malti fl-iskejjel, fil-medja u fl-amministrazzjoni. Apparti dan, permezz tal-koordinazzjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti, l-Akkademja tat kontribut għat-tagħlim tal-Malti fil-livelli differenti tal-edukazzjoni u għenet biex jiġu riveduti testi u materjali ta' tagħlim skont l-istandard lingwistiku approvat. Il-Malti huwa lingwa rikka b'bażi semitika qarbija li ddakret minn ejjun romanzi u mill-Ingliż. U l-għodda ewlenija li jikkomunikaw biha il-parti l-kbira tal-Maltin u l-Awċin. Madankollu, il-preferenza tal-użu tal-Ingliż l-aktar fost iż-żgħażagħ u d-dipendenza fuq ħaddiema barranin li ma jitkellmux bil-Malti qed toħloq sfida ġdida. Huwa għalhekk li rridu naħdmu flimkien biex il-lingwa tagħna tibqa' ħajja u fuq kollox korretta, billi jkunu stabiliti ċerti regoli konsistenti biex jiġi integrat kliem ġdid minn lingwi oħra u minn setturi diversi. Dan apparti l-iskrutinju kontinwu sabiex il-Malti jibqa' użat korrettament. Huwa dmirna li flimkien mal-ħidma tal-Akkademja tal-Malti inkomplu nġeddu l-lingwa tagħna biex tibqa' relevanti u tintuża b'mod fluenti u korrett. Dan il-kuntest, l-Akkademja qed tkompli tqajjem kuxjenza dwar il-valur tal-lingwa tagħna u dwar kif għandna nużawha b'rispett u preċiżjoni. Huwa għalhekk li l-Akkademja qed taħdem b'mod attiv biex tqajjem kuxjenza fil-medja, fl-amministrazzjoni pubblika u fis-settur privat dwar l-importanza ta' Malti korrett u adattat għal kuntest billi tagħti pariri u rakkomandazzjonijiet stilistiċi. Bħala parti minn din il-missjoni, 11 sena ilu, l-Akkademja bdiet tirrikonoxxi lil dawk li ħadmu biex il-lingwa Maltija tissaħħaħ u tiġġedded. Ir-rikonoxximent tal-lum jagħti ġieħ li Sur Charles Colleiro, personaġġ li l-kol kemm aħna nafu minnu u xi jsarraf. Sa mis-snin 50 Colleiro kien magħruf għal kontribut tiegħu fil-letteratura Maltija u bħala il-poeta tal-Madonna tal-Karmnu. Ippubblika żewġ kotba ta' poeżiji, Mirja ta' qalbi fl-1965 u Janus Miljard fl-2004. Kien il-fundatur u l-ewwel president tal-Moviment Qawmin Letterarju fl-1967 li ma' moviment ta' spinta ġdida lill-letteratura Maltija. Dan il-moviment ġab miegħu bidla sħiħa fl-istruttura, fit-tematika u fl-istilistika tal-poeżija, proża u drama Maltija. Iżda li lin minn dan kollu, is-Sur Colleiro kien strumentali wkoll biex jippromuovi l-identità tagħna l-Maltin manifestata bit-tradizzjonijiet u l-kultura unika tagħna. Bħala sostenitur ta' dak kollu li għamilna Maltin, Charles Colleiro ta' kontribut enormi fl-istudju tal-għana u l-folklor Malti, fejn tispikka il-ħidma professjonali tiegħu kemm bħala għalliem kif ukoll bħala uffiċjal għoli fil-qasam turistiku. Dan għamlu wkoll fuq ix-xandir meta ppreżenta sensiliet bħal Wirtartna u mill-pjazza Sazzuntir.
Ta' bilħaq il-ħidma tiegħu tfakkarna li ma nistgħux nifirdu l-sinna mill-kultura tagħna. Bil-kidba u x-xandir tiegħu, Charles Colleiro saħħaħ l-argument favur l-użu tal-Malti bħala espressjoni ħajja tal-identità tagħna. Il-ħidma tas-Sur Colleiro favur il-Malti hija mudell li fuqu għandna nibnu l-futur tal-lingwa tagħna. Hekk kif 10 snin ilu l-Istat Malti rrikonoxxa l-ħidma tas-Sur Charles Colleiro bloti tal-Midalja tal-Qadi tar-Repubblika, illum l-Akkademja qed iġġedded ir-rikonoxximent u qed tirrikonoxxi l-legat tiegħu mill-aspett letterarju u kulturali. Nittama li l-eżempju tas-Sur Colleiro ikompli jixpruna mhux biss ir-rikonoxximent u l-apprezzament, iżda wkoll l-importanza tal-ħidma favur il-sien art twelida. B'ħidmet nies bħas-Sur Colleiro, art twelidna u l-kultura tagħha ikomplu jistanew mal-milja ta' żmien. Min qalbi nerġa' nirringrazzja lill-Akkademja tal-Malti għall-ħidma tagħha favur lingwa Maltija soda, imsaħħa u mġedda.